Kuntenti u sodisfatti. Din kienet ir-reazzjoni tal-komunità omosessuali, bisessuali u transgender LGBT wara li l-mexxej Laburista Joseph Muscat ħabbar il-proposti tiegħu għal aktar drittijiet għal dawn il-persuni. Jitkellem ma' News Franklin Kakija, avukat li għadu kif ġab il-warrant fl-aħħar jiem. Nista' ngħid li ninsab kuntent bħalissa u sodisfatt. Fl-aħħar qed naraw naqa' dawl. Gvern ġdid se jkollu persuna politikament responsabbli mill-qasam tal-libertajiet ċivili u l-ugwaljanza. Se jitwaqqaf kunsill konsultattiv li fost oħrajn jgħin lill-persuna politikament responsabbli fit-tfassil ta' liġijiet importanti, fosthom waħda li tirregola l-identifikazzjoni ta' persuni transgender li fi kliem iċ-chairperson tal-Malta Gay Rights Movement Gabby Kallejja se tkun importanti ħafna. Kont kuntenta ħafna li waħda mill-ewwel affarijiet li semma fil-fatt naħseb l-ewwel waħda kienet il-liġi tal-identità tal-ġeneru għaliex naħseb li l-komunità trans hija waħda mill-komunitajiet hawn Malta li l-iktar jgħaddu minn diffikultajiet f'kull qosam tal-ħajja. Bl-istess reazzjoni pożittiva Selim Paris li hija persuna transgender li tmexxi n-negozju tagħha. Proposti li naħseb jiena jolqtuna bħal qed nitkellem fisem il-persuni trans. Illum il-ġurnata kif huma liġijiet persuna transsesswali li ma tkunx operata li għamlet is-sex change tibqa' tiġi rikonoxxuta bħala raġel fuq l-identità. Kif għal Joseph Muscat din il-liġi ħadd inbidel, ġifieri xi ħaġa naħseb jiena pożittiva li nixtieq ssir u jalla ssir. Liġi oħra li se tiġi mfassla minn gvern ġdid se tagħti dritt tal-unjoni ċivili bejn koppji tal-istess sess. Dwarha jitkellem ma' News Albert Gauci Cunningham li sa ftit ta' snin ilu kien attiv fil-Partit Nazzjonalista. Iżda llum huwa involut fl-LGBT Labour. Fost il-proposti li jolqtuni ħafna huwa li Joseph Muscat għal darb'oħra huwa kommess li jdaħħal unjoni ċivili għal koppji tal-istess sess, però aktar minn hekk jidher ċar li Joseph Muscat jixtieq li din il-liġi ma ssirx mill-politikanti għan-nies, però ssir min-nies għan-nies. Wara snin li f'pajjiżna sar ħafna kliem dwar dan il-qasam iżda ftit li xejn fatti, dawn huma proposti ferm bżonjużi tgħid Orjana Farrugia li fil-Parlament Nazzjonali taż-Żgħażagħ irnexxilha ġġib il-maġġoranza favur pożizzjoni li resqet dwar l-ugwaljanza. Jiena nemmen illi iva għandna bżonnhom dawn l-affarijiet. Fil-pajjiż nemmen illi tkellmu ħafna nies dwar l-ixju tal-LGBT, nemmen illi għadu ma ċaqlaq xejn dwar din l-ixju, hemm ħafna affarijiet jisiru u nemmen iwa dak li qal Joseph Muscat jista' jgħin ħafna lin-nies li jħossuhom aktar komdi magħhom infushom u jgħixu l-ħajja li dejjem xtaqu wara kollox.